Is-26 edizzjoni tal-Malta Fashion Awards u l-Malta Fashion Week ser isiru bejn l-ewwel u r-raba' ta' Lulju. Ċelebrazzjonijiet li jiċċelebraw l-essenza tal-industrija tal-moda f'Malta. Il-ġnien tal-biskuttin bis-swit Pjazza Tritoni u żoni tal-madwar ser jinbidlu f'catwalk enormi għal-modelli bl-akwati servu wkoll bħala sfond tal-ispettakli tal-moda. Fil-ġnien tal-biskuttin qed tittella wkoll wirja ta' fotografija mingħand ta' fotografi Maltin. Id-direttur artistiku Adrian Mitseqa li fost l-attivitajiet ser ikun hemm sfilata ta' moda li toffri pjattaforma disinji ta' 6 gradwati ġodda tal-MCAST. Hemm 6 studenti li gradwaw minn ġewwa l-MCAST fil-kors speċifiku tal-Fashion Design li se jngħidu l-ewwel kollezzjoni tagħhom din is-sena waqt il-Fashion Week. Malta Fashion Week għandha 4 ijiem, kuljum hemm disinjaturi differenti, ġifieri kull ġurnata hemm ma' 3-4 disinjaturi kuljum, u mbagħad is-sibt ikun hemm il-qofol tal-Malta Fashion Awards. Is-Sur Mitseqa li l-Malta Fashion Week hija waħda mill-iżjed avvenimenti mfittxija fil-qasam tal-moda lokali, bl-involviment ta' eluf ta' persuni mill-industrija u elenka, kif 80% tal-ħwienet u stabbilimenti huma ddominati minn dawk li għandhom xi konnessjoni mal-industrija tal-moda. Indirizzaw ukoll konferenza tal-aħbarijiet iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Gavin Gulija li qal li l-investiment f'niċeġ kulturali fosthom dawk fis-setturi tal-moda qed ikattar setturi turistiċi ġodda u ta' kwalità li qegħdin jattiraw għadd sostanzjali ta' turisti lejn il-Gżejjer Maltin. Il-Ministru ta' Turiżmu Clayton Bartolo qal li fashion tourism tipikament attira turisti li bħala medja jonfqu iżjed flus bi gwadanja l-industrija turistika. Għali avvenimenti għal din il-ġimgħa jikkumplementaw il-programm turistiku diversifikat u ta' kwalità li qal jittama jappella l niċeġ varji ta' turisti.